Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:09 dejjem fuq One. Minn dak li nafuh bħala elettorat. Fi programm ta' diskussjoni fuq xandir nazzjonali fi ħaddu sem 4 kandidati għall elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew kien hemm diskussjonijiet fuq diversi temi minn temi soċjali u li joqtu lin-nies għal dawk dwar il-partiti politiċi. L-ex viċikap nazzjonalista u llum kandidat għall elezzjoni ta' Ġunju fisem il-Partit Nazzjonalista David Aġus kien mistoqsi dwar il-Partit Nazzjonalista. Sejrin lejn il-Bnazzi. U naħseb li Labour sejjer lejn il-Maltemp. Skontu il-nazzjonalisti ħerġin jivvutaw bis-saħħa. Però iva, nazzjonalisti qed inħoss hemm feeling tajjeb ħerġin jivvutaw. Lilin mill-partiġanizmu, il-kandidat ġdid laburista għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, Clint Azzopardi Flores, tkellem dwar l-importanza l-għajnuna tal-gvern li żammet stabbli il-prezzijiet tal-enerġija għal familji u negozji. Għalli minkejja messaġġi oħrajn fosthom ġejjin mill-oppożizzjoni, Malta irid ikollha deputati fil-Parlament Ewropew li jħarsu il-politika tal-gvern ta' investiment fin-nies u mhux jimbuttaw l-awsterità. Meta l-Ewropa tgħidilna biex inaħħu sussidi fuq id-dawlu l-ilma, aħna jien l-ewwel wieħed hekk il-kol ħalli ribattija bis-saħħa kollha dik għax ġabet l-istabbiltà ekonomika u politika. Fil-programm tkellmet ukoll il-kandidata nazzjonalista għall-Parlament Ewropew Louise Police li dwar tema minnhom qalet li Bernard Grech għandu is-soluzzjoni billi jagħmel konferenza. Ejja nagħmlu konferenza nazzjonali. Minnaħa tagħha Marija Saravella Gafà, kandidata ġdida oħra tal-Partit Laburista għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, saħqet fuq l-ħtieġa li fl-istituzzjonijiet Ewropea jiġu eletti rappreżentanti Maltin li jħarsu l-interess nazzjonali. Irridu jaraw fina dawk li qegħdin nikkandidaw ruħna għall-Parlament Ewropew, nies li aħna lesti li nisimgħu, nies li aħna inwasslu leħen pajjiżna fl-Ewropa l-ewwel qabel kollox, u nies li fl-aħħar mill-aħħar meta ħarsu lura lejn il-pajjiż jafu li jistgħu they can rely on us. Kompli. Nistgħu nkomplu. Tul il-programm spikkaw ukoll l-interruzzjonijiet tal-kandidati nazzjonalisti b'David Aġus spiċċa anke imċanfar mill-preżentatur. Skużi David, skużi, verament skużi. Ma jistax ikun li nagħmlu programm hekk. Ejwa ma x'tagħmel. Jiġifieri isna ta' tfal li l-aħħar kelma